Ejjew ngħajtu u nwerzqu biex nipprotestaw kontra l-Gvern. Dikjarazzjoni mill-Kap Nazzjonalista Delia inqas minn 24 siegħa wara li ġie kkonfermat li terz tal-kunsilliera Nazzjonalisti ma jridux imexxi lill-Partit Nazzjonalista. Ejja ngħajtu u nwerzqu biex nipprotestaw kontra l-Gvern. Minkejja li terz tal-kunsilliera ma jridux, Delia qed jipprova jkompli bil-politika tal-firda. Bħal predeċessur tiegħu Simon Busuttil li ilu għaddej b'ħidma biex itajru minn Kap Nazzjonalista, Delia reġa' beda jiżra l-firda bejn nies b'fehmiet politiċi differenti. L-avversarji tagħna mhumiex sħabna ħutna. F'botta lejn persuni fil-fazzjoni Busuttil, bħal blogger Delia, il-Kap Nazzjonalista qal li hemm min irid jitkellem fuq min rebaħ u min tilef. Għax ħafna nies jixtiequ jew jaqblilhom jibqgħu jitkellmu fuq irbaħna aħna u tilfu huma. Delia uża l-vot favorih fil-jum tas-Sibt biex jappella lil fazzjoni Busuttil taqta' qalba. Flok nopponu pubblikament ejjew niddibattu internament, iġibdu l-istess ħabel. Iżda fl-istess waqt infex f'attakk u akkuża lil fazzjoni Busuttil li trid tibqa' mwaħla mal-mentalità tal-passat li ma tridx tinbidel. Dawk li mbagħad kwalunkwe kosta kollox ma jridux jew magħluqin jew bil-fors kif ridu huma, dak allura ovvjament qed jagħmlu dikjarazzjoni li huma mhumiex parti minn tim, mhumiex parti minn bidla, mhumiex parti minn proċess, imma parti minn mentalità illi ma trix tinbidel. Bil-Kap Nazzjonalista ma tilifx ċans li jitfa' botta lejn Jason Azzopardi mill-fazzjoni Busuttil li ta' spiss jakkużah fuq il-midja soċjali. L-aħħar akkuża ta' Azzopardi kienet li Delia qabad nies qrib tiegħu bħal Julian Mikallef biex joħolqu profili folots fuq Facebook biex jattakaw deputati nazzjonalisti li ma jarawx għajn majn miegħu. Madankollu issa qed jappella lin-nazzjonalisti biex ma joqgħodux jitajru fuq il-midja soċjali. Ejjew nifqu nattakkaw fuq is-social media. Skont Azzopardi, nies imqabda mill-Kap bħalma huwa Mikallef ħolqu 10 profili follows fuq Facebook biex jattakkaw lill-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil u deputati nazzjonalisti tal-fazzjoni tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.